Fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta irreġistra moviment rekord ta' 3.43 miljun passiġġier b'żieda ta' kważi 6% fuq l-2019, is-sena ta' qabel bdiet il-pandemija tal-COVID-19. Minn dawn kien hemm ukoll rekord ta' turisti ta' kważi miljun passiġġier b'żieda ta' madwar 62,000 fuq 4 snin ilu, waqt li n-nefqa tagħhom żdiedet b'aktar minn 100 miljun euro fuq dakinhar. Fil-fatt fl-ewwel 5 xhur tal-2023 in-nefqa totali tat-turisti ammontat għal iżjed minn 750 miljun euro. Dan fisser qabża qawwija meta mqabbla man-nefqa rreġistrata fl-istess perjodu ta' 4 snin ilu li kienet ta' 648 miljun euro u dik irreġistrata fl-2022 ta' kważi 480 miljun euro. B'hekk iż-żiediet irreġistrati issa bejn Jannar u Mejju kienu ta' iżjed minn 102 miljun euro fuq l-2019 u iżjed minn 270 miljun euro fuq is-sena li għaddiet. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat kif l-ammont ta' passiġġieri fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta fl-ewwel nofs tas-sena kien ta' 6% aktar minn dak tal-2019 meta kien irreġistrat l-aħħar rekord ta' passiġġieri. Jirriżulta li sa April kienu diġà għaddew rekord ta' 700,000 passiġġieri mill-ajruport li ma' ammont 4 snin ilu kien intlaħaq xarejn wara, jiġifieri f'Ġunju. Tul dan il-perjodu 3.43 miljun passiġġier għadda mill-ajruport Malti, żieda ta' kważi 5.6% mill-2019. B'rabta mat-turisti ħareġ li fil-perjodu tal-ewwel 5 xhur ta' din is-sena l-att ta' dawk li waslu f'pajjiżna kien ilaħħaq għal kważi miljun persuna. Fl-istess perjodu fl-2019 kienu rreġistrati 935,965 turist, filwaqt li fl-2022 ġew irreġistrati 670,358 turist. B'hekk fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena ġiet irreġistrata qabża ta' 52.8% ta' turisti fuq l-istess perjodu tas-sena l-oħra. Is-seat load factor kull xahar baqa' iżjed minn dak fl-2019 bl-ogħla persentaġġ ta' 86% irreġistrat f'Ġunju. Ġie spjegat li 6 minn 10 swieq irkupraw jew qabżu l-livelli tal-2019. Dan filwaqt li l-konnettività irkuprat b'86% b'total ta' 102 ajruporti u 25 linja tal-ajru differenti. Ġie rreġistrat ukoll titjib f'diversi fatturi fosthom il-moviment tal-passiġġieri, il-moviment tal-ajruplani, posta u l-kargo fost l-oħrajn. It-traffiku tal-ajru kiseb ukoll perċentwali aqwa mill-2019. Sa dan it-tant il-kumpanija li tmexxi l-ajruport ħabbret li rreġistrat dħul ta' 53.6 miljun euro b'żieda ta' 43.8% fuq l-2022. L-aktar pajjiżi li ġew passiġġiera minnhom kienu r-Renju Unit, l-Italja, Franza, l-Ġermanja, il-Polonja u Spanja. Il-perċentwali tal-etajiet li żaru Malta żdiedu anke fuq l-2019 bl-eċċezzjoni tal-grupp ta' aktar minn 65 sena li esperjenza tnaqqis ta' 4.9%. L-aktar raġuni li żaru pajjiżna għaliha kienet tal-vaganza b'9.5% aktar mill-2019. L-infiq tat-turisti kien l-aħjar fost it-turisti Amerikani li nefqu kull wieħed medja ta' 199 euro kull lejl jew 1,229 euro tul il-vaganza tagħhom. Il-linja tal-ajru Ryanair baqgħet l-aktar linja li ġġib turisti lejn pajjiżna u bl-aktar ammont ta' destinazzjonijiet. Tkellimna mal-kap eżekuttiv tal-ajruport Alan Borch li spjega xi jfissru dawn iċ-ċifri pożittivi għal din l-industrija u l-prospetti li qed iġġib magħha. Kienu 6 xhur tajbin ħafna, ksebna tkabbir fuq l-2019 rekord ta' 6% ġifieri kważi 3.5 miljun passiġġier. Il-mira tagħna hija li dis-sena nilħqu n-numri li kellna fl-2019 jekk mhux naqra aħjar. Ġifieri qed nistennew illi forsi konna sena rekord, ġifieri prospetti huma tajbin ħafna. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija t-Turiżmu Carlo Mikallef fisser fid-dettall kif minkejja diversi sfidi li qed taffaċċja l-Ewropa kienu numerużi dawk li jażlu lil pajjiżna flok il-kompetituri. Kenna żiediet ta' turisti minn diversi pajjiżi fosthom l-Italja, Franza, l-Polonja, l-Olanda, l-Iżvizzera u oħrajn. Dawn it-turisti ħallew f'pajjiżna 750 miljun fl-ewwel 5 xhur tas-sena li hija ħanetek żieda sostanzjali fuq l-2019. Dawn it-turisti ġew pajjiżna minkejja li kellhom inqas xonfqu għax il-ħajja fl-Ewropa għoliet.